Waqt attività organizzata mill-Fera Maltija tal-George Cross fir-Royal British Legion biex jitfakkar it-82 anniversarju tal-wasla tal-konvoj ta' Santa Marija, il-President ta' Repubblika Mirjam Spiteri de Bono qalet li bħala Maltin għandna nozzu din il-ġurnata. Saħqet li l-wasla tal-provisti tant essenzjali ta' ikel u fuel fl-eqqel ta' tieni gwerra dinija iddaħlet Malta f'xita ta' bombardamenti mill-għadu u wara diversi tentattivi falluti qabel li ħallow lill-poplu Malti u Għawċi f'xifer li ċedi. Saħqet li missirijietna wkoll li qisu il-ġrajja tal-1942 bħala miraklu fi żmien li kollox kien qed jiskarsa. Il-President Spiteri de Bono fakret kif minn 14 il-vapur dakinhar kienu 5 biss mill-konvoj li waslu bil-ħniena fil-Port il-Kbir, waqt li qalet li dan kien suċċess numeriku għal forzi tal-assi immexxijin minn Nazzisti fil-Ġermanja u l-Faxxisti fl-Italja fissret ukoll rebħa strateġika għall-alleati. Dan għax dakinhar ġew evitati kemm il-ġuħ u l-aks għal Maltin kif ukoll il-waqa' tad-difiża f'pajjiżna mill-forzi militari Brittaniċi fostna. Il-President qalet li fit-82 anniversarju tal-Operation Pedestal l-isem li ingħata lill-missjoni li salvat lil Malta għandna wkoll niċċelebraw is-saħħa u reżiljenza tal-poplu tagħna u tal-forzi Brittaniċi. Fakret lil dawk li tilfu ħajjithom matul it-tieni gwerra dinjija fosthom it-tbatijiet kollha li ġab dan il-konflitt dinji, inkluż l-imblokk ta' pajjiżna, waqt li qalet li dan kollu jagħmilna konxi tal-inġustizzi li kull gwerra iġġib magħha. The suffering of the populace in the Middle East, as well as the war in Ukraine, are reminders that humanity has not yet forsaken violence and atrocity, but is still employing atrocity and violence and fostering more hatred instead of reconciliation. Qalet li biex inkunu d-denji ta' missirijietna u biex niżguraw li l-imwiet u d-batijiet ta' dawk qabilna ma kienu xal xejn, il-ġenerazzjonijiet tagħna illum għandhom id-dmir kostituzzjonali li nikkontribwixxu b'mod attiv għal paċi minkejja iċ-ċokon ta' pajjiżna. Qalet li flimkien għandna nistinkaw għal aktar armonija fid-dinja bla imwiet u gwerer iżda minflok ikun hawn aktar diskussjoni u dialogu għodot importanti ħafna biex tinkiseb il-paċi.